Mijiet se jkunu qed jibbenefikaw minn ftehim bejn il-Gvern u l-privat fil-qasam tad-dentistrija. Ftehim li permezz tiegħu il-mili ta' snin se jsir fil-privat minflok fil-faċilitajiet tas-servizzi tas-saħħa pubbliku. Bekk jonqsu listi ta' stennija hawn ukoll bi 320 pazjent diġà għamlu użu minn dan is-servizz u li b'kollox minnu se jgawdu madwar 2000 pazjent. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn tkellem dwar għaliex qamet irtieġa għal din l-inizjattiva. Fil-kas tad-dentistrija, Gvern Nazzjonalista kien waqqaf il-dentistrija fil-komunità għax kien għala iċ-ċentri tas-saħħa li kienu qed jipprovdu il-kura tad-dentistrija. U allura kollox kien waqa' ma' issa ġajna bdejna imma darba billi qed naħdmu ma' kliniċi privati nofru dan is-servizz fil-komunità. Il-kliniċi privati li se jintużaw bħala parti minn din l-inizjattiva jinsabu f'San Ġwan, Birkirkara u Żejtun. Din tal-aħħar hija klinika li saret b'investiment ta' kważi €250,000. Ma naqasx is-sodisfazzjon tad-dentist li jmexxi din il-klinika. Minnaħa tal-pazjent jiena nħoss li huwa ftehim tajjeb ħafna għax qed jitnaqsu ovvjament il-waiting list hemm f'Mater Dei u jingħataw l-istess servizz li kien jingħata Mater Dei ovvjament ġo klinik privata tiegħi. Minn barra dan is-servizz fi kliniċi privati hemm ukoll dak mobbli fejn Mobile Dental Clinic idur il-lokalitajiet fejn il-pazjenti sirilhom check-up xejn. It-tnejn li ġej id-Dental Clinic se jkun fejn iċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana.